50, 40, 30, 20, 10. Din kienet l-aħħar titjira f'xi taqlil matul il-jum ta' tlieta għal Norman D'Amato li rtira minn bdod propju hekk kif għala 65 sena. Spjegalna kif wara li ġie mill-Awstralja flimkien ma' familtu li kienet familja tal-baħar, Dlong qabad il-linja medika iżda ma damx wisq. Meta ħarġu l-applications l-Air Malta dan kien fis-74 għad-daqshekk studju għad mela nidħol mal-Air Malta bħala pilot. U hekk għamilt, u tlaqt il-linja tal-mediċina u tħalt tal-linja ta' pilot mal-Air Malta. Huwa kien wieħed mill-ewwel grupp li tħarġu mal-Air Malta sa mitwaqqif tagħha u tul il-karriera tiegħu dar id-dinja fosthom anki kien stazzjonat fi New Zealand. Spjegalna kif titjira li tibqa' f'moħħu kienet meta ġab il-Papa Giovanni Paolo II fl-1990. Fl-aħħar 45 sena għamilt 23,000 sigħa titjir fuq aeroplani, ġifieri fil-karriera tiegħi u għamilt xi 6,000 sigħa oħra simulators għax jiena kont nitrejnja n-nies fuq l-aeroplani u għadni sa l-bieraħ, ġifieri simulators. Konna nagħmlu diversi training. Fl-aħħar jum tax-xogħol tiegħu fl-uffiċċju għalinna kif evolva s-settur tal-avjazzjoni, speċjalment fil-kabina tal-ajruplan. Kellna instrumenti kienu żgħar jiġifieri kemm ta' rom. Illum hemm il-GPS jiġifieri dak iż-żmien ma kellna xejn. Kollox jiddependi fuq VORs li kienu beacons ikunu jiġifieri tajt immur minn beacon għal ieħor u NDBs. Illum għandek bħal karozzi għandek il-GPS u għandek istrumenti u sistemi avvanzati fuq l-aeroplan. Xi praspura fl-ajru tul dawn l-aħħar 45 sena ma naqsitx. Darba minnhom qed nagħmel training fuq aeroplan żgħir. L-instructor għalli alright, we have an engine failure u jien għamiltlu touch drill messejt l-affarijiet u baqa jħares lejja. Jiena rrid nagħmilhom vera mela da u għamilthomlu vera, tfejtlu l-unika magna li kellna jiġifieri. Allora l-ispit għamilna waħdek beda niżel xkanat jiġifieri we dive down, kell l-instructor he dive the airplane down u landed like propulsion landing għamilna waħdek pin. Ma setax jonqos li fl-aħħar titjira tiegħu lejn u minn Ruma ħamijaw l-eżist tiegħu u llum sodisfat bis-servizz li ta' lil aktar minn 2 miljun passiġġier li ġar miegħu. Il-birħat il-familja tiegħi bħal aħħar esperjenza wkoll nista' nibqa' ntajjera ajruplani, jiġifieri ma mhux bil-passiġġieri, ma xem limit ta' 65 sena fl-Ewropa u għal daqstant ħassejtni sodisfatt that I made it this far. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.